għadna kif spaċċajna pratikament it-trattazzjoni finali fil-kawża li qed nagħmlu kontra l-Avukat Ġenerali fir-rigward tal-pubblikazzjoni tar-rapport dwar l-inkjesta Egrant. Sfortunatament ngħid għal darba oħra assistejna ġewwa l-qorti għal dikjarazzjonijiet mill-Avukat Ġenerali li pratikament huwa l-avukat li qed jiddefendi l-Avukat Ġenerali li kexkxuk. L-Avukat Ġenerali li jinsisti illi ħad deċiżjoni amministrattiva meta ddeċida illi dan id-dokument, dan ir-rapport fl-intir tiegħu ma jgħaddihx il-Kap tal-Oppożizzjoni, il-Kap tal-Partit Nazzjonalista. Li jfisser illi dik id-deċiżjoni ħada fil-vesti tiegħu bħala xi ħadd illi jiġi taħt il-Ministru tal-Ġustizzja taħt il-Prim Ministru. Ġifier l-Avukat Ġenerali li qed jiddikjara ġewwa l-qorti illum għal darba oħra illi d-deċiżjoni tiegħu kienet biex jiddefendi jiffavorixxi lill-Gvern u mhuwiex biex iħares il-Kostituzzjoni, il-proċeduri u drittijiet tal-Maltin u l-Awċin. Dak li huwa id-dritt fundamentali għall-espressjoni ħilsa u dritt fundamentali għall-informazzjoni u biex wieħed ikun jista' jitħaddet fir-realm pubbliku ħalli n-nies jiġu informati. L-Avukat Ġenerali jinsisti li l-Kap tal-Oppożizzjoni u jrid iċaħħadlu dan id-dritt. Kien ċar illum li d-deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali huma deċiżjonijiet li huma biss fil-ħarsien tal-interess tal-Gvern u mhux fil-ħarsien tal-ġustizzja u tal-liġi. Aħna assistejna llum għal darba oħra illi b'xi mod jew ieħor l-Avukat Ġenerali ma jridx illi tkun il-Qorti Kostituzzjonali tagħna illi tiddeċiedi dwar dan il-każ. Illi jgħidu jinsisti illi missu dan il-każ mar quddiem qorti amministrattiva. Għax f'moħħu ma hemmx dritt fundamentali tal-Oppożizzjoni, tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista, ta' kap ta' partit politiku u minnu illi kollu informazzjoni. B'xi mod jew ieħor irid illi jillimita l-espressjoni ħilsa fil-pajjiż. Jgħid ukoll illi hu jittratta il-Prim Ministru b'mod differenti mill-Kap tal-Oppożizzjoni. U allura jifhem kif jifhimgħu illi jista' jieħu deċiżjoni politika issa, mhux amministrattiva biss, u jagħmel il-kejlu lil min jagħti informazzjoni. Jagħti iva il-Kap tal-Gvern, jagħti iva lill-Prim Ministru, jagħti iva l-Ministru tal-Ġustizzja, jagħti iva lill-Avukati tal-Prim Ministru imma mhux il-Kap tal-Oppożizzjoni ħalli da ma jkunx kapaċi jitkellem fuqha għax il-Kap tal-Oppożizzjoni mhux se jħalliha fil-kaxxun. Il-ġlieda tagħna għall-ġustizzja tkompli, il-ġlieda tagħna għall-libertà tal-espressjoni tkompli, il-ġlieda tagħna biex nirrestawraw l-ekwilibrju politiku, l-iżbilanċ politiku li ħoloq l-Avukat Ġenerali li hija l-entità li suppost tipproteġiha f'dan il-pajjiż huwa ċar illi hemm teddida għad-demokrazija.